Interconnect Malta se tisplora x'potenzjal jeżisti biex enerġija rinnovabbli mill-Afrika ta' fuq tasal fid-djar Maltin. Għal dan il-għan ġiet ippubblikata sejħa magħrufa bħala Pre-Market Consultation bil-għan li tesplora din il-possibilità kif ukoll il-vijabilità ta' dawn il-proġetti. Dan kollu tħabbar mill-Ministru għall-Enerġija matul konferenza mtella mill-Climate Action Authority. U din qegħdin nagħmluha biex inkunu qegħdin nanalizzaw l-alternattivi kollha li lil pajjiżna ikomplu jagħmluh ħafna iktar reżiljenti u jpoġġuna f'pożizzjoni aħjar biex inkunu qegħdin nipproduċu wkoll enerġija nadifa. Dr. Dalli spjegat li s-sejħa titlob diversi konsiderazzjonijiet fosthom dawk li joffru taħlita bilanċjat ta' riżorsi kemm mix-xemx kif ukoll mir-riħ. Saħqet li l-ambizzjonijiet tal-Gvern għall-innovazzjoni għandhom jibatu wkoll sinjal lill komunità tal-investiment u n-negozju. Il-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta, l-Inġinier Ismail D'Amato, qal li lan huwa li Malta tibda timporta madwar 25% tad-domanda tal-elettriku. Żied li f'din il-konsultazzjoni se tiġi analizzata l-fattibilità ta' provvisti ta' enerġija rinnovabbli baseload filwaqt li jintuża qafas ta' Contract for Difference bi prezz fiss għal 25 sena immirat biex jipprovdi stabilità fil-prezz fit-tul u protezzjoni għal familji u negozji Maltin kontra il-volatilità. Il-kap eżekuttiv tal-Climate Action Authority, l-Inġinier Abigail Kutajjar, saħqet li l-irwol tal-awtorità imur lilin mill-irwol ta' regolatur għaliex qiegħda tippromovi l-bidla tas-sisti u tigwida.